kulħadd dubbin tkisser u tfarrak mingħajr rispett. L-aqwa li nsewwa ma jimpurtakx bil-ħsara li ssir u x'jista' jkun l-effett. Taħseb li int għax forsi stabbene jew popolari għax għandek talent. Ara l-ħaddieħor u wisq inferjuri iskur xejn ma titlef dejjem attent. Int min int jien ma jimpurtanix ħajtek x'għamilt jien ma jinteressanix. Naf biss li ġismek bħal tiegħi għajjien u kajman mislu f'lili u lilek minn dak sedan. Taħseb li int għax għandek il-ħbieb jimexxuk u juruk biex tasal fejn trid u taqbes il-kjur biex tiġi l-qudiem mingħajr ebda skobli ħadmuti għaksit. Taħseb li int biex tieħu vantaġġ minn min hu marit jew handikappat mingħajr ma taħseb li għadha bitada tista' tkun int bil-mat affettwat. Int min int jien ma jimpurtanix ħajtek x'għamilt jien ma jinteressanix. Naf biss li ġismek bħal tiegħi għajjien u kajman mislu f'lili u lilek minn dak sedan. Marriċ nagħti l-impressjoni li jien xi ġudikant. Lanqas marrit kont taħsbu li tal-brid kien dilettant. Hija biss osservazzjoni li nagħmel kuljum fejn nies qed ibatu u dan l-kaġun għax int min taħseb li int għax int min taħseb li int. Grazie.